Nilqawkom eżizaħwa Maltin u għawċin għal-messaġġ ieħor minn din il-pulptu fuq River of Love, ġewwa River of Love Malta u Għawdex. Insellem il-Għawċin u l-Maltin kollha, il-dawk ukoll Maltin u Għawċin mifruxa ma' pajjiżi differenti fl-Ewropa u madwar l-Amerika. Illum infatti għandi wieħed il xi ħadd li hija parti minn del-familja li kien l-Awstralja u kienet isegwina minn ġewwa l-Awstralja. Sewwa brother. Amen, halleluja. Mela nsellem l-Awstraljani dawk kollha li segwuna minn ġol Awstralja. Grazzi. Ejja nitolbu flimkien, nemmen li għandi messaġġ biex inkoraġġikom. Il-mulej beda jbaqbaq li messaġġ f'qalbi fuq il-fidi, speċjalment dal-aħħar tkellimna fuq bosta affarijiet u xi kultant il-mulej jerġa' jfakkarni erġa' nkoraġġihom fuq il-fidi għaliex importanti li aħna ngħixu bil-fidi u għal din it-tip ta' ħajja aħna msejħin u mingħajra ma nistgħu nagħmlu xejn u ma nistgħux naġbu l-Alla. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek. Misi Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Nirringrazzjak illum li inti tagħtini dan il-privileġġ li nista' nisma' mulej bir-reqqa l-kelma qaddisa tiegħek. Barikni, għatini qalb għatċana għalik mulej u grazzi li l-kelma tiegħek tidħol f'qalbi, tinfidli qalbi u tkompli titrasformani biex insir nixbaħ dejjem iktar il-sidi Ġesu Kristu. Niddikjara li jien nirċivi l-kelma tal-mulej u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Morru fil-ktib tar-Romani kapitlu 4. Halleluja. Romani kapitlu 4. Aħna smajna kemm il-darba messaġġi fuq il-fidi, però ovvjament kemm tisma' qatt ma ħajkun biżejjed. Kważi mhux biss talli tisma' kemm tisma' mill-kelma tal qatt mu biżejjed għax hija l-kelma eterna, imma tista' tisma' l-istess messaġġ kull jum tuħu xi ħaġa ġdida. Ovvja. Il-Bibja ilha 2000 sena. U kuljum naqrawha u min jaf kemm nkunu qrajna l-istess passaġġ u terġa' tieħu mill-istess passaġġ xi ħaġa ġdida għax hija kelma ħajja. Huwa l-unika ktieb fid-dinja li meta taqra l-Bibja l-awtur tagħha huwa ħdejk. Amen. Grazzi Ġesu. F'Rumani kapitlu 4 ħanaqralkom dal-passaġġ kollu għax vera jinkoraġġini u ħanieqaf xi ftit messaġġi xi ftit versi l-ewwel hemm. Nibda billi ngħid Rumani Lut kapitlu 4 11 vers 6 li l-iskrittura supposta fuq ablament għal min ma jafx tgħidlek. Huwa impossibbli toġob lil Alla mingħajr fidi. Kulħadd jgħid impossibbli. Impossibbli. Mhux diffiċli, impossibbli. Mela żgur inti f'dal-aħħar tkellimna l-weekend li għadda tkellimna fuq il-qalb pura li tattira lill-Alla. Bl-Ingliż purity of heart. Il-qalb pura li Alla jħobb. Mattew 5-7 tkellimna kif imberkin ta' qalbhom safja għax dawn jaraw lill-Alla. U għamilna messaġġ twil u sabiħ fuquna minn li ħafna kienu mberkin u għaluli morru għaraw jekk ma rajtuħx. Però waħda mill-affarijiet li tagħmel qalb safja u ma tistax tkun safja mingħajr dan l-element hija l-fidi. Il-fidi. Amen. Imma hija impossibbli toġob il-Alla mingħajr fidi għax kull min jiġi għand Alla jew jersa lejn Alla irid jagħmel żewġ affarijiet. Number 1 jemmen li Alla hu. U t-tieni jemmen li Alla jippremja lil dawk li fitxuh qalbhom kollha. Amen. Mela impossibbli. Jekk xi darba inti tħossok il-bot minn Alla, din hija mistoqsija tajba li tagħmel lek innifsek. Jiena bħassat nemx bil-fidi? Kienet Hagin kien jgħid hekk. Jekk inti tkun żgur li inti dejjem qiegħed fir-rida tal-Alla, iċċekkja jekk hux qed tgħix bil-fidi. Għaliex? Għax inti taf li bil-fidi dejjem toġob il-Alla. U bil-fidi biss tista' toġob il-Alla. Ġifieri mhux bil-fidi biss fidi biss weħda, ġifieri mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Alla. U kull ma nagħmlu l-Bibja tgħidlek aħna nitolbu bil-fidi, nirċievu bil-fidi, nitkellmu bil-fidi, nimxu bil-fidi, niddikjaraw bil-fidi, noperaw bil-fidi, niklu bil-fidi u ma tista' tagħmel xejn barra mill-fidi. U kull dak kollu li tagħmel mingħajr fidi huwa dinub.
Mela letteralment, skont it-tieni Korinti kapitlu 5 vers 7, il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Ngħix bil-fidi. Bħalma ngħix bin-nifs u nieħu nifs kontinwament, il-ħajja tal-Kristjan suppost kontinwament ngħix bil-fidi. Il-kelma fidi fil-Grik tfisser il-kelma pistis, tfisser konvinzjoni, li jiena ngħix b'konvinzjoni. Il-Gordon John Manche ġo Malta, bit-tajjeb u l-ħażin, b'dawk li jħobbuh u dawk li jobgħuduh, b'dawk li jammirawh u dawk li ma jistgħux jittollerawh, okay? Gordon John Manche jgħix b'konvinzjoni. Però sax mhux Gordon John Manche biss, kulħadd kollha kemm intkom tgħixu b'konvinzjoni. Kull min jagħmel dak li jagħmlu għax konvint li huwa suppost. Sa relevanti x'jaħseb falla, b'mod ġenerali ngħid, imma kulħadd jgħix b'konvinzjoni, anke jekk il-konvinzjoni tiegħek hija korrotta u mxajtna, imma hija xorta konvinzjoni. Qed tifhmu? Hija xorta konvinzjoni. Allura il-bniedem ġust, il-bniedem Alla jgħix bil-konvinzjoni. Il-konvinzjoni hija dak li Alla qal, ekku. Dak li Alla qal, mhux dak li jiena nħoss, dak li Alla qal ekku. Mela jekk jien irid ngħix mhux biss neżisti, jien irid ngħix li dak li Alla qal ekku. Dak li Alla qal hija regola, dak li Alla qal hija liġi, dak li Alla qal iseħħ u jsir. Irrelevanti jekk naraħx, inħossux, inxommux, għaliex il-bniedem tal-fidi jgħix dak li Alla qal. Mhux bil-ħass. U laqqas bil-gass. Amen. Mela, mbagħad għandna Mark kapitlu 9 vers 23, skrittura wkoll toġobni immens, fejn Ġesu jgħid għal min jemmen, jew kella għal min jgħix bil-fidi, xejn huwa impossibbli. Dik hija skrittura li tiddeskrivi il-poplu ta' River of Love. Għal min jemmen, xejn huwa impossibbli. Ġifieri dak kollu li jidher impossibbli quddiemek, għandek opportunità biex tagħmlu possibbli billi tgħix bil-fidi. Dak kollu li jidher impossibbli, mart, relazzjonijiet, sitwazzjonijiet fil-ħajja tiegħek, xogħol, żwieġ, leġijiet tal-pajjiż. U x'inhu dak kollu li jidher f'għajnejk impossibbli jgħidha. Dak kollu li jidher għajnejja f'għajnejha impossibbli. Jekk nemmen, jekk nimxi bil-fidi fuq dak li Alla qal isir possibbli. Taf kemm powerful di. Taf kemm powerful di. Taf kemm powerful di. Issa, imkien mal-Bibja tgħidlek dak kollu li jidher impossibbli għal min jemmen isir faċli. Ma għalhekk isir faċli, għalhekk isir possibbli. Tħallax id-differenza bej Alla għalek kollox possibbli jekk temmen, imma mkien ma għalek kollox huwa faċli. Anzi mhuwiex faċli. Imma ssir iktar faċli jekk iżomm għajnejk fuq Alla u xwedek Alla. Hemmhekk biss ħassir faċli għaliex jiena u inti l-affarijiet huma diffiċli għalija għax naf li fin-natural jekk qed niffaċċja marda, jekk qed niffaċċja kriżi tal-finanzi, jekk qed niffaċċja problema, jekk għandi każ fil-qorti, jekk għandi inġustizzja li sarit li, fajnejja din ħadd tipprova kif jgħidu bl-Ingliż ħanawwiġġa bil-Malti u bl-Ingliż toverwhelmjani. Ġieli smajtu għadek il-kelma bl-Ingliż mawġa bil-Malti? Toverwhelmjani. Xi tfisser kelma toverwhelmjani? It overwhelms me. Jiġifieri tant tibda tħossok ħażin, tħossok dawn li tant tidher kbira f'għajnejk naturali li inti taf li fis-saħħa tiegħek, fil-qawwa tiegħek ma tiflaħx għaliha. Allura bil-forsi tkollok tiswiċċja u tibda topra fil-fidi u biex tibda tħares lejn dik is-sitwazzjoni u tibda tara possibbli issa għax Alla qal. Jista' jkun il-fidi tiegħek
tbiddel pajjiżna? Iva. Din mhix teorija, dan fatt. Il-fidi ta' bnidem tal-la vera tista' tbiddel pajjiż. Aħseb wara l-fidi ta' poplu mimlija bil-fidi x'jista' jagħmel. Romani 4. Kellimna Spiritu Santu. Għaliex hekk aħna qegħdin fi żmien hemm ċans serju kbir li Ġessu jiġi fi żmien tagħna, ġifieri jiġi għal ħatfa tal-Knisja. Il-Bibja tgħidilna li meta Ġessu reġa' ġej x'ħajfittex? Fidi. Mela jrid isib nies qed joperaw bil-fidi. Qed joperaw dak li Alla qal ekku. Romani 4 vers 1. X'ingħidu mela li sab Abram? Il-missier tagħna skont il-ġisem. Li kieku Abram kien iġġustifikat bis-saħħa tal-opri, kien ikollu biex jiftaħar. Issa ħanibdew nagħmlu naqra breaking down. Il-kelma iġġustifikat ġifieri bl-Ingliż jgħidula made righteous. Ġifieri Alla ġustifikaħ poġġieħ f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. Mela kull meta naraw il-kelma iġġustifikat tfisser poġġut f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. Okay? Li kieku Abram kien poġġut f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla permezz tal-opri, kien ikollu x'jiftaħar. Ma mhux quddiem Alla. Għax xi tajt l-Iskrittura? Tajt li Abram emmen, kien konvin dak li Alla qal ekku, u li Alla emmen lil Alla u kien madut lilu b'ġustizzja. U once li jemnu, isimgħu sew, once li Abram emmen x'Alla wedu, Alla poġġa lil Abram f'pożizzjoni favorevoli qudiemu. Favorit. F'pożizzjoni tajba, f'pożizzjoni pożittiva. F'pożizzjoni favorevoli. Minħabba l-fidi ta' Abram. Minħabba li Alla qal xi ħaġa lil Abram u Abram avolja iċ-ċirkustanzi kollha kien jgħidu kontra imma emmen xorta x'qal Alla. Qed tafhmu xi ħaġa? Mela once li inti temmen moħħkom hawn, this is so powerful. This is so powerful. Once li inti temmen, irrelevanti xtejlek id-dinja, irrelevanti xtejlek ġismek, irrelevanti xtejlek moħħok, xtejlek it-sija, nanna l-kuġina, l-oppozizjoni u l-gvernu Brussell, irrelevanti xtejlek ix-xjenza, minn dit kompli temmen, xet jgħidlek Alla jgħidlek int, issa sib favur f'għajnejja. Halleluja. Issa jina li jek poġġejtek f'pożizzjoni favorevoli qudiemi biex dak li wettek intaraħ. Wow! Amen? Għaw xaħat għandek bżon miraklu. Għaw xaħat għandek bżon il-finanzi. Għaw xaħat għandek bżon breakthrough. Għandek bżon promozzjoni. Għaw xaħat minnkom għadkom bżon kollox. Kull ħaġa li semmejtilkom u lejtu jdejkom. It's okay. Amen. Praise God. Jekk mhux għalik għal xi ħadd taħdejk jew ma' ġembek, whatever. Mela xi tajt mela. Abram emmen lil Alla u kien madut lilu b'ġustizzja. Kulħadd jerġa' jgħid favorit. Poġġut f'pożizzjoni favorevoli. Il-ħlas lil min jaħdem ma jingħadlux bi pjaċir. Meta inti taħdem u tmur ix-xogħol u taqla l-paga, mhux jgħidu l-strina kemm għandek qalbek tajba boss, ida xfittu. Tgħidlu lalaw, ħammur insarfu għax wasalt ox, ħammur insomma. Tawa għajme? Mela l-Bibja hawnhekk qed jgħidlek meta aħna nemmnu il-fidi tagħna bħal ta' Abram
irċivejnija permess tal-grazzja, gratis, favur, favorevoli, alla favorixxina, għax hemm minna xqal il-mulej. Il-ħlas lil min jaħdem jingħadlu, ma jgħadlux bħala pjaċir. Imma bdejn, jiġifieri, jekk inti ħdimt, il-boss għandu d-dejn miegħek, irid iħallsek. Amen? Iżda min bla opri jagħmel l-opri, iżda imma min bla ma jagħmel opri, jemmen, mingħajr ma jagħmel opri imma jemmen, lill-Alla li jiġġustifika lil minu ħażin, jistgħu kif Alla jista' jiġġustifika lil minu ħażin? Jista' Alla jiġġustifika lil minu ħażin. Għalhekk salvat bil-grazzja mhux permezz tal-opri, ma permezz tal-fidi. Amen? Għaliex kollha kemm aħna ħażina. U dimalla kulħadd ħażin. Għalissa titkellem qabel is-salib qabel ma tkun wieħed inweled inġdid. Mela qudiem Alla kulħadd instab ħażin u ħati. Imma minnu nsaq il-ħżina kollha tad-dinja u daw kollha li kienu ħati qudiem Alla, Alla għalilhom ma tistgħu tagħmlu xejn biex toġbuni bl-opri tagħkom. M'hemm l-ebda opra li intom tistgħu tagħmlu qudiemi li jiena ħanejdilkom wow! Ma tista' tagħmel xejn quddiem Alla biex inti tattira l-favur tal-Alla lejk. Xejn, zero! Tagħmel kont jgħid tagħmel. Imma tista' temmen. Jiġifieri opri, l-opri tagħna ma jiffavorixxinix quddiem Alla. Alla ma jtikx points għax int għamilt xi opra. Anke kjata verdi. Alla ma jiffavorixxikx, ma jsalvakx għax int għamilt l-opri. Dinja problema f'ħafna mentalità tansara, U anka kristjani xi kultant. Għax jaħsbu li Alla jistgħu jimmanipulawh, jixtruh billi pereżempju jagħtu l-flus xi karità. Tajjeb li tagħti l-flus il-karità, imma m'intix ħadd tixtri lil Alla bil-flus li tagħti l-karità. Tajjeb li inti tagħtes barra biex iżomm il-ġiden il-bot. Sawa, imma tajjeb, all right, praise God, God bless those cats. Imma ma jfissirx qed tattira l-favur tal-Alla x'qed tagħtes, issa komplet magħhom tagħtes, jew qed tiġbor il-klib mit-toroq. It's sweet, very nice, imma b'daqshekk ma tpoġġikx f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. L-unika ħaġa li tfavorik f'pożizzjoni, ġibek f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla, għas-salvazzjoni u għal dak kollu li inti għandek bżonn biex tirċievi f'din il-ħajja mingħand Alla hija biss fidi. Jiġifieri hawnhekk qed jgħidlek Alla jiffavorixxi wieħed li jemmen avolja ma jagħmel xejn. Meta qed ngħidu ma jagħmel xejn, ġifieri ma tiġix il-fellowship ma taqrax il-Bibbja u ma timxiex mal-mulejta, qed nitkellmu fuq opri tal-liġi. Sewwa fit-Testament il-Qadim kellek madwar 614 il-liġi titiżomm. Ġifieri daw kienu jippruvaw jżommu l-liġi biex jiġu favoriti quddiem Alla. Illum Alla tgħidilna, mhux illum għax Alla dejjem qatt ma qallilhom intom il-liġi tiġġustifikakom, anzi minn dejjem kien qalilkom il-liġi ġibhom iktar kundannati. U tgħidilkom li intom midinbi. Allura l-liġi qatt ma ġabet il-ħadd f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. Il-liġi qatt ma ġustifikat il-kulħadd, anzi kundannat il-kulħadd. Intom ma taqbdux ħaġa. Il-liġi l-10 komandamenti plus il-104 punti oħra, kwalinkwa waħda minnhom dejjem tikkundannak. Għadek ma għamilx biżejjed, għadek ma għamiltix tajba biżejjed, għadek baqalek xi ħaġa oħra, għad nsok, isseka dalli ħsib ħażin, isseka forsi qed xi ħaġa ħażina, jew smajt xi ħaġa, anke jekk rajt xi ħaġa ħażina x'mhux biss tagħmel anke jekk taraw taħsibha. Il-liġi kontinwament tikkundannak qatt ma ġabitek minuta iffavorit quddiem Alla l-liġi. Qas minuta. Allura, Abram kien pagan, by the way. Abram kien jadura l-idoli. Sama l-vuċi talla u għabdija. Mbagħad Alla millu weda li ħajkollu iben u hemmen dik il-weda. U għaliex Alla sejjaħlu il-ħabib tiegħi ma m'hemmx ma mlibda opra.
L-ebda opera li Abraham għamla li seta impressjoni l-Alla. Zero. Sempliċement. Nemmen mulej. Marija x'għamlet? ħajsir minni. Skont kemtek. X'għal l-Anġlu? Imbirka int għax emmint. Dak li qal il-mulej ser iseħħ u jsir. Għaliex jambirka Marija? Għax emni. Jekk inti tittejx ħajja mbirka, tittejx ħajja ta' fidi. Għattif moħħo? Mela jiena u inti, jekk jiena rridu ngħix ħajja fil-paċi, ħajja nissopera fuq dak li jġib l-għadu kontra tiegħi, fuq id-dinja xil-Bibja tgħidilna fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4 u 5 il-fidi tagħna telab id-dinja. Mela jiena bil-fors għax dawn l-affarijiet ma jagħmlu sens fil-moħħ tagħna ma jagħmlu sens, bil-fors irid nemmen dak li Alla qal. U once temmen dak li Alla qal, tara dak li Alla wedek. This is powerful, boys and girls. Ħasa ġikum mistoqsija. 50 sekondi. Test li lek innifsek. Aħseb kemm il-darba waqgħid dawn f'ħajtek. U niggarantilek 100% għax tajt qalbek, tlift il-kuraġġ, tlift it-tama. U għed kemm ħandum, meta ġejja din il-weda, meta ġej dan il-fejqan, meta ġej dar il-miraklu, meta ġejja din il-baby, meta ġej dan iż-żwieġ, meta ġej il-boyfriend, meta ġej l-arus. U tajt qalbek, tidnejlek ġaralek, waqaft temmen. Tiqaf temmen u jiddominak id-demonju. Daqshekk hija importanti dan il-messaġġ aħwa. Mhux tab xejn għaddejt Alla Kenneth Hagin kien jgħid irrid nkun f'ħajja kontinwa ta' fidi. Be sure that I'm always believing God for something or in something. Dejjem kun żgur li qed tgħix f'ħajja kontinwa fej I am truly walking by faith, not just using faith to get something and then quit. Mhux just nużi xi tip ta' formula tal-fidi mbagħad nirċivihom mbagħad nieqaf. Le, jiena ngħix kontinwa bil-fidi. Qed tifhmu? Once li qed tgħix kontinwa ħajja ta' fidi, qed tgħix ħajja ta' vittorja. Għax inti ma tirċivix il-vittorja meta tara il-weda, tirċivi il-vittorja meta temmen il-weda. Ħanerġa' ngħidha di. Inti ma tarax il-vittorja għax rajt il-weda, inti tirċivi il-vittorja għax emmint il-weda. Aħna vittorjużi mhux għax rajna imma għax emminna. U għax emminna naraw. Halleluja, gloria lil mulej. Halleluja! Thank you Jesus. Amen. Ħankomplu. Il-ħlas li min jaħdem ma jnadlux bi pjaċir, imma bdejn, iżda minn bla ma jagħmel opri jemmen lill-Alla minn ma jagħmel ġifieri pratikament mhux bl-opri tiegħek. Imma jekk temmen, Alla jiffavorixxik u jpoġġik f'pożizzjoni favorevoli qudiemu li jiġġustifika lil min hu ħażin. Din il-fidi tiegħu tingħadlu b'ġustizzja. Ekku kol David jgħid kemm ħin il-bniedem li Alla jqisu b'ġust mingħajr ma għamel l-ebda opra. Ħin ja dawk li dnubietom maħfura u ħtijiethom mottija. Ħin il-bniedem li l-mulej ma jodlu l-ebda dnub. Stenna ftit, kemm minnkom emmintu l-messaġġ tal-Vanġelu għom l-idej? Kemm minnkom bil-qalbek temmen li Ġesu Kristu huwa l-mulej? Kemm minnkom temmen minn qalbek li Ġesu Kristu huwa l-belt tal-ħaj? Mitalik fuq is-salib, xerred demmu għalik fuq is-salib u inti temmen li Ġesu Kristu r-xoxta u ħaj illum. Kemm minna temminhom? Għasnub wieħed minn kontra tiegħek. Halleluja! Laqqasnub wieħed minn kontra tiegħek. Għax Alla jgħid kemm ħin il-bniedem li jemmen li Alla laqqas jodlu dnub wieħed kontra tiegħu. U inti tipprova tagħmel lista ħanara li wieħed insejt. Iżek tiftakru, tibżax tiġi ħafru lek Alla ma stqarru ħalli tinħeles int. Imma jekk ma tiftakru
fakkrux għasek, Alla tgħidlek ħfirdlek kollox. Jekk inti mint il-Vanġelu, għalhekk insejħlek ibni. Aħna ma nsalvawx billi noqogħdu nisqarru kull dub li qatta minna f'ħajna da. Aħna ninsalvaw peress billi nisqarru li Ġesu Kristu verament huwa il-mulej. Halleluja! Amen! Thank you, Jesus! Għaw ġgħud minnkom għandkom bżonn tqumu minn hemm u tiġru ġirja ma' din il-kamra tajtu halleluja! Amen! Amen, amen. Run in the Spirit. In Jesus' name. Mux tal-ġendijew. Meta jiġi jgħidlek ħinja dawk li dnubietom maħfura. Dnubi maħfur. Taf li dnubek maħfur. Ejt il-dak taħdek dnubek kolla maħfura da. Anka li ħanamel, li sejna mux għadda pjana li namel, imma nżgur li ħanamel xivieħed. L-awelem. Uħtijietom mottija. Hini Gordon John Mancher l-mulej ma joddu lebda dnub. Sa nafti, jekk jien Alla ma joddu lebda dnub, fejn huma dnubi tiegħi? Ħanġebdilkom naqal l-immaġinazzjoni tiħsib tabaħkom. Jekk Alla ma jodlok lebda dnub u dnubiet kollha tiegħek maħfura, fejn id-dnub isser? Għandek issiktar dnub. Issa tissejjaħ iktar mid-dneb. Għalhekk is-Sansara Malti Nowawċin Kattolċi Protestanti Ortodossi Evangeliċi u ta' kull isem magħmul mill-bniedem ieħor. Isimgħuni, għalhekk issa il-Bibja fit-Testament il-ġdid wara li Ġesu miet u rxoxta u għamil l-wiet u bat l-Ispirtu Santu ma nibqgħux nissejħu midimba imma nissejħu kreazzjoni ġdida bin-natura qaddisa ta' Alla ġewwa fina. Halleluja, glorja lil mulej. Amen. Amen. Glorja l mulej. Allura inti ma tidnibx, jien xi kultant, peress li għaddi ngħix f'dan il-ġisem, għandi natura ta' qaddis fl-ispirtu, imma ngħix ġo ġisem ta' trapp. Għalhekk infarfru. Amen. Imma meta jekk nidneb, mhux bil-forsi tidneb, imma jekk tidneb, anka dak id-dnub maħfu. Għax Alla tiġara l-futur tijak? Taf li Alla tiġa qiegħed pitada? Taf li tiġa mexa miegħek pitada Alla? Back to the future ila teżist il-kunċett nies jiġu mill-futur. Ġesu jiġi mill-futur. U mill-passat daqqa. Hawnhekk ħanaqdilkom moħħkom oqda. Għaliex? Għax jekk huwa etern. Mela Alla huwa iktar il-bot mill-passat, iktar il-futur mill-futur ta' għada tiegħek u pitada u s-sena dieħla u tiġara kollox. Għalhekk qallek magħfur. Iġġustifikat. Tiġa poġġejtek f'pożizzjoni favorevoli. Il-klob li kull ma trid fismi u nagħtihulek. Amen. Amen aħwa. Allura għalfejn noqogħdu nistqarru, tistqar mhux għas-salvazzjoni. Tistqar biex jekk ikun hemm ħakma f'ġismek jew f'ruħek titkissirha minn fuq ħajtek f'isem Ġesu Kristu. Amen. U meta tistqar jekk l-Ispirtu Santu jfakkrek xi ħaġa ta' mhux toqgħod kisser moħħok biex tiftakar id-dubit kollha li qatt tagħmel f'ħajtek għax m'intix ħad tiftakarhom 100%. Amen. Thank you, Jesus. Woo, hallelujah. I'm having a revival. Revival is here in Jesus' name. Din it-tennija tiswa biss għallu ċirkonċiżi jew għal pagani wkoll bla ċirkonċiżjoni. Aħna ngħidu il-fidi kienet maduda lil Abram ġustizzja. Jiġifieri il-fidi għamlet il-Abram iġġustifikat f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla preferut minn Alla. Meta kien madud lilu dan, meta kien ċirkonċiż jew meta kien għadu bla ċirkonċiżjoni. Le, mhux meta għamel ċirkonċiżjoni. Le, meta kien bla ċirkonċiżjoni. Imbagħad irċieva s-sinjal ta' ċirkonċiżjoni b'sinjal tal-ġustizzja permezz tal-fidi. Meta kien għadu bla ċirkonċiżjoni biex ikun missier ta' dawk kollha li jemmnu u ma jkunux ċirkonċiżi sabiex lilhom l-koll tkun maduda l-ġustizzja ġifieri kull min jemmen bħala Abram jemmen dak li Alla qal u jafda u jimxi fuq dak li Alla qal bħala Abram tissejjaħ ħabib
ta' Alla. Bħala Abram tiġi poġġu f'pożizzjoni favorevoli qudiem Alla. Għalhekk bħala Abram Alla jsir l-Alla mhux iktar ta' Abram issa. L-Abram Alla ta' Mario. Alla ta' Mari. Alla ta' Edwin. Alla ta' Gordon. Inti l-Alla tiegħek, l-Alla tiegħi Alla ssir tafu. L-Alla tiegħi fejqek, l-Alla tiegħek jeħilsek, Alla tiegħek u għetaljaw daw toqgħod farfru kull darba fil-ġimgħa. Alla tiegħi jaħsilni, jaħlisni, iberikni jagħtini l-ħajja u n-nifs tiegħi. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Dak huwa Alla tiegħi. Alla ħaj, Alla li jismani, Alla li jgħix fija, Alla li jgħix miegħi, jimxi miegħi, Alla li fih jien għandi l-ħajja n-nifs u l-eżistenza tiegħi. Halleluja. U missier ċirkonċiżi mhux biss tal-lut għall-ċirkonċiżi, imma wkoll għal dawk li jimxi fuq il-passi tal-fidi ta' missien Abram qabel ma kellu ċirkonċiżjoni. Ħantikom eżempju xi tfisser di. Da għadna kemm iż-żewġna l-aħħar żwieġ li għamilna hija ta' Rebecca u ta' Ġesret. Rebecca u Ġesret ma żewġux għax għamlu ċ-ċurkett. Sewwa? Iċ-ċurkett huwa biss simbolu li huma miż-żewġa. Jekk ineħħu ċ-ċurkett, xorta jibqgħu miż-żewġin. Jekk jitilfu ċ-ċurkett ma jfissirx tilfu żwieġ. Qed tifhmu? Jiġifieri fit-Testament il-Qadim iċ-ċirkunċiżjoni mhux iċ-ċirkunċiżjoni kienet issalvak. Il-fidi falla kienet issalvahom għalkemm ma kellhomx dak li għandna llum imwiel twelid minn ġdid, imma xorta kellhom salvazzjoni jekk kienu jemmnu fil-Messija li qed jiġu fil-wedit Alla. Imma kienu insomma dik imbagħad storja oħra. Imma il-kull min hemmen Alla jdaħlu f'patt. U llum il-ġurnata wkoll aħna wkoll niġu ċirkonċiżi skont Kolossin, Filippin u Romani. Tgħidin aħna llum ċirkonċiżi fil-qalb, l-Ispirtu tagħna. Amen? Thank you, Lord. Ħankomplu. Qed tieħdu pjaċir, Glorja l-Mulej. Lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu d-dinja ma saritlhomx permezz tal-liġi. Imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Once li ġifieri ġew ġustifikati u Alla poġġihom f'post favorevoli qudiemu permezz tal-fidi tagħhom. Għax li kieku fil-wirt kellhom jidħlu dawk biss li jgħixu bil-liġi li qatt ma kien il-fatt, il-fidi kienet tisfa fix-xejn. U l-weda ma kienet tkun tiswa xejn. Qed tismuħu? Il-wedit Alla qatt ma kienu jiġu mirċevija minħabba l-liġi. Kienu jirċevu l-wedit minħabba l-fidi. Abram qas kien għadu taħt il-liġi infatti. U Alla favorixxih u għamlu ħabib tiegħu u salvaħ permezz tal-fidi tiegħu. Falla f'dak li Alla għallu. Vers 15. Imma l-liġi kollha, imma l-liġi kollha iġġib magħha. Għal min jifhem il-Vanġelu, tifhem li l-liġi l-ebda tqattra liġi ma salvalek ruħek. Qattra waħda. Forsi għal dawk li ma jafmux il-liġi tat-Testament il-Qadim, għaw min forsi jgħidlek illum il-liġi tal-opri. Opri, per eżempju, nafna il-karetà, mmur qudiem l-istat, jew nagħmel sagrifiċi, dawk liġijiet oħra, mod ieħor. Dawk ma jsalvawk lanqas. U dawk ma jiffavorixxikx qudiem Alla lanqas. Amen. Issa ismaħħa, vers 15. Imma l-liġi kollha ġġib magħha għax fejn m'hemmx liġi anqas ma hemm ksur tal-liġi. Ħanejlek dal-passaġġ nista' niggarantilkom li l-maġġoranza tal-Kristjani tant hemm x'tifhem fih dan li kieku kelli niddigja aktar li tibdew tisimgħu affarijiet taħseb li qatt ma smajtu qabel. Imma liġi kollha ġġib magħha għax fejn m'hemmx liġi anqas ma hemm ksur ta' liġi. Aħna maħniex poplu tal-liġi. Aħna poplu ta' Kristu. Aħna maħniex poplu tal-ittra. Aħna poplu tal-Ispirtu.
Għalhekk il-bniedem li jidneb fi Kristu innikket l-Ispirtu mhux jikser il-liġi. Il-bniedem li huwa ġenwinament imwieled minn ġdid, ġifieri. Għax il-liġi tal-Ispirtu fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tal-mewt u l-kundanna. Romani 8 vers 2. Għalhekk il-weda marbuta mal-fidi biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għall-uliedu kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram il-missier tagħna l-kol. Skont ma hemm miktub, jien nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Mela Alla qallu jiena nagħmel minnek missier ta' kotra kbira. Missierna quddiem Alla li fiehu emmen. Da meta Abram semgħu emmen dak li qallu. Li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Isejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Mela ħantikom eżempju. Mulijini. Mela Alla qiegħed hawn. Alla fuq it-tron. Abram fuq l-art. Alla minn hawn qed jara l-Abram tiġa missier. Abram fin-natural qed jara lilu nnifsu kif fil-veru fil-ġisem bla missier, bla wulid, bla wierd xejn. Imma once li Abram emmen li Alla qallu Abram int missier. Once li Abram emmen għal Alla, Abram sar bħal Alla u beda jara dak li beda jara l-Alla. Jara Alla fih. Allura beda jara s-salilu nnifsu missi. Mingħajr ma kien qatt ma kellu wilt wieħed. Mela il-fidi biblika jekk kiena u inti ngħixu bil-fidi, il-fej għandna narah qabel ma nħossu. Il-binja nara mibnija qabel ma nidħol noqgħod fiha. Ix-xogħol narah qabel ma għadni ippanċajt l-ewwel sara ta' xogħol. Għaliex minn puntu di vista t'Alla, Alla tiġarani hemm. Bil-fidi jien tiġa narani hemm. Għalhekk bħal Alla, aħna il-fidi tatina poteru qawwa li nistgħu naraw l-affarijiet kif jarhom Alla. Għalhekk imbagħad il-Bibja tgħidlek f'pastijiet fejn tgħidlek ħalli d-dajjef jgħid int b'saħħtek. Ħalli l-fqir jgħid jien Sinjur. Kull min jgħid lil din il-muntanja intrefa' u nqala u nxteħed fil-baħar, mingħajr ma jiddubita f'qalbu ma jemmen dak kollu li jgħid iseħħ u jsir, jirċievi dak li jgħid. U jemmen. Daw affarijiet mhumiex prinċipji tad-dinja, dawn huma prinċipji tas-saltna. Il-fidi tara ir-risposta qabel ma tara fidejk. Għalhekk il-Bibja tgħidlek it-talba tal-fidi tfejja il-marid. Jiġifieri il-fidi dejjem titlob bil-maqlub. Il-fidi dejjem titlob ir-risposta. Faith always prays the answer. I am healed, not going to one day. Għaliex, għax Alla tiġa rani nfejja f'ibnu Ġesu. I am blessed, mhux għax inħossni u ma nħossnix, għax Alla tiġa rani mbirek f'ibnu Ġesu. Allu jiena għal-moment li nuħu l-pożizzjoni tiegħi fil-fidi, nibda narani kif jarani Alla. U d-dinja tibda dejt dan imtektek, dan miġnun, dan ibla x'inhu jgħid. U inti ħallihom jgħidu li jridu għax mhux ħajqbduk qatra. Għax hija lingwa tas-sema u aħna l-unika poplu mweldin mismewi. Dik hija lingwa għalija mhux għazzija u għall-kuġina. Huwa lingwa għal nies imwielda minn Alla, mhux wilda miż-żerrija tal-bniedem.
Għaliex ċertu affarijiet jiena u inti llum nifhmuhom waqt li l-apostli fi żmien Ġesu Kristu waqt li kienu miegħu ma fejn ma nfhmuhomx. Għax l-Ispiritu Santu ma kienx għadu ġej. Huwa l-Ispiritu Santu li jarfilna dawn l-affarijiet. Mhux il-bniedem, mhux il-Grek u l-Ħibru. Tajjeb li tistudja Grek u l-Ħibru, imma naf nies li għandhom il-Ħibru u l-Grek u ma jafhmux kelma qattra mill-Bibla ma jafux jitfisser topera bil-fidi. Jew jiġi jgħidulek il-mirakli mhux għallum. Hogwash. Jew il-fejqan mhux għallum. Jew li teħles ix-xitan in-nies bix-xjatan mhux għallum. Xieħ merjed, xereżijiet għattajt. Il-ħasra li tissejjaħ Kristjan, jekk mhux ukoll xi predikatur. Jekk trid topera bil-fidi, moħħkom hawn. Ejt Spiritu Santu ħan nifhimha di. Jekk trid topera bil-fidi u tgħix ħajja vittorjuża, trid topera mill-pożizzjoni talla. Isek int ħriġt bik innifsek, minnek innifsek. Tlajt ħdej tron talla u tibda tgħid il-lista dak kien. Illa kemm jiena mbierek ma kontx qed inħossni hekk. Illa kemm jiena sabiħ ma kontx qed inħossni hekk. Illa kemm għandi rikkezzi ma kontx qed inħossni hekk. Għax inti kont qed tara kif qed tara lilek innifsek fil-mera, imma Alla tjara lilek innifsek kif qed jarak mill-kelma. Għalhekk ħafna Kristjani ħajmorru l-ġenna u ħajdu illa l kemm kien baqa' li x'nagħmel. Dak kollu kien tiegħi mulej. Mela. Qas għamilt nofsu, qas xemmejta. Illa. Għaliex, għax kont qed timxi fil-ġisem, kont qed timxi fin-natural, kont qed timxi f'dak li tħossu tara u x-xom, meta Alla timxi f'dak li qal. U once li Alla qal saret liġi, that's it. Dik Alla qal, that's it, liġi. Tridu tistabilixxu liġijiet ġodda fuq Malta? Edu x'qal Alla u jseħħu. U kull prinċipat u kull potenza u kull qawwa awtorità jkollha tmil. Għax il-kelma tal-Alla hija stabbilita fi smewwiet u ma jista' jmerjaw u jbidilha. Imma tistenna nistalla tal-fidi, Alla tistenna nisa fidi li jaqblu miegħu u jitkellmu daqs li kieku huma tirrenjaw fuq din l-art għax kont Alla huma tirrenjaw suppost fuq din l-art. Halleluja! Amen! Ftit minnkom ċab fuq kollha kemm minnkom għawtu glorja lil Mulej. Amen! ħanajdilkom minn issa, morru għarġaw semawa del-pejġ wara. Anka jħan kolli bżon nismaħħa. Bis-serjetà. Skont ma miktub, vers 17, jien nagħmel minnek missier ta' kotra kbira ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih u emmen u li jagħti l-ħajja lil mejtin u jsejjaħ fl-eżistenza dak li għadu ma jeżistix. Imma fajni Alla tiġa jeżisti. Il-fejqan tiegħek tiġa jeżisti, il-karozza tiegħek tiġa jeżisti, il-kontijiet tiegħek tiġa jeżistu, is-saħħa tiegħek tiġa jeżisti, it-tfal tiegħek tiġa jeżistu, il-żwieġ tiegħek tiġa jeżisti, il-barkit tiegħek kollha tiġa jeżistu, imma x'qed tagħmel int? Qed tħares lejn natural, jew qed tħares dak li ma jitbiddel qatt, anzi jbiddel kollox dak li jiġi quddiem u jbidlu jkaxkru hija l-kelma għandix Alla. Ma tistax tifred l-Alla mill-kelma tiegħu. Alla huwa dak li hu u dak li hu Allu. Amen? Meta ma kellu ebda tama, Abram it-tama u emmen. U hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Meta sar missier? Meta kellu l-ewwel baby? Meta emmen! Meta fiqt? Meta rajt il-manifestazzjoni? Meta emmen! Meta nħlist? Meta ħassejt it-textix? Meta temmen? Meta rajt il-binja tiegħek imħalsa? Meta rajt il-kont paid in full? Le, meta temmen! Dan il-post kien ilu paid in full sentej. Qabel ma konna għandna tajna penny. Sentej kontinni ngħid paid in full. Paid in full. Vera konna ngħidlek? Paid in full. Amen. Imma minn fejn huma ġejn il-flus, pastor? Ma nafx, paid in full. Minn fejn ħaj tiġi il-flus għal-karozza? Ma nafx, paid in full.
Min fejn ġej il-flus għal-missjoni? Ma naf, paid in full. Alla ma għalix għod ħabber rasek min fejn ġejjin, just amen. Kemmi powerful. I need to hear this message. Aħna naqaw dawn, għax nibdow nħalsu lej dak li għana dawn, il-natural. Il-natural mux id-dinja tagħna. Is-sopranaturali hija d-dinja tagħna. Amen. Grazzi Ġesu. Paid in full. Kif ħad ħallas il-television? M'għandix idea. Imma it's paid in full. Kif ħan itimaw 120 orfni u nibatuhom l-edukazzjoni u nħallsulhom l-iskola u nitimgħu u nraqduhom u nagħtuhom dar. Ma nafx kif, imma it's paid in full. Ma għalekx, try to figure it out. Għalek, believe. Ma għalek ġara għot ħabber rasek, għot prova għot il-numru jibda għajtrux batanis da kullu li għandek bżon. La. Is-salla jineda bin-nisma l-għalew għala jineda bil-poplu tiegħu. Imma aħna xogħolna huwa għal-għala jinna minna u da sekku nistriħ u nidħol fil-mistriħ tiegħi. Għalhekk il-Bibelja kullu kapitlu 4 kull min jemmen jidħol fil-mistriħ. It-tfal tiegħi ilhom jgħidu li dedi, kif ħadd ħallas il-karozza? Imma dedi imma mħallsa? Imma dedi imma kemm ħallast? Imma ma nafx, it's paid in full. Għax nifhem għax il-moment li jiena nibda ngħidlek kif ħanħallasha, jiena nibda niġi nervous. Għax fis-serissa ħajkolli nagħmilha bis-saħħa tiegħi. Il-moment li nibda nara kif ħadd titħallas il-Knisja, nibda niġi nervus. Mamma mia, kif ħanħallas dawk il-kontijiet? Lord Ġerri, inti min qalek ħatħallashom int, mhux Alla ħajħallashom. Mela paid in full. Kif ħammurru l-Afrika, pastor, ħammurru nagħmlu missjoni? Ma għandix idea. Imma isma' pastor, taf li għandna bżonn ħafna flus għad-dwal u għas-sound. Mhux għax-xogħol tal-Alla, mela paid in full. Because when it's God's will, it is God's bill. And God's bill is paid in full, signed with red blood of Jesus Christ. Hallelujah! Gloria lil Mulej! Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. U ma kellu lebda tama, Abram it-tama u emmen u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus. Meta sar missier? Meta emmen. Meta ħatara l-miraklu tiegħek, meta temmen. Issa meta temmen u inti vera emmen tibda tifraħ. Tibda tirringrazzja l-Mulej, grazzi Mulej. Grazzi li ninfejja, grazzi li l-qahwa tiegħek qed taħdem fija. Grazzi li dan il-ġisem ikollu jmil lejn il-kelma qaddisa eterna li ma titbiddel qatt il-kelma tiegħek. Il-bira ħarajt testimonjanza li actually ġrat fil-familja tiegħi. Kont qed nara xi ħadd li fi żmien ta' COVID raġel qabdu l-COVID marat il-marat jew bdiet titlob u temmen u tiddikjara it-tobba qalu la daħ jmut qalu li morru preparaw il-funeral u qam u reġa' ġew b'saħħtu. Wara ftit reġa' marat u reġa' daħal l-ICU sabuh mejjed kien mejjed u l-tobba qalu la issa m'hemmx ċans għax issa qalbu ma tqajjina ħafna u nutli ta' għalhom le f'isem Ġesu Kristu l-aħħar kelma hija l-kelma tal-Mulej u r-raġel tiegħek ħajqum u ħajjgħix f'isem Ġesu Kristu. Int ma tafx il-Alla tiegħi, inti naf li tittamel xogħolok imma ħalli li nagħmel xogħli. Għal dan ir-raġel tiegħi għadu mhux il-ħin tiegħu li jmut. Gloria l-Mulej. Ħareġ mill-ICU, jirringrazzja lill-Mulej, jirringrazzja lin-nurses. Allura imma l-kbar tabib huwa Ġesu Kristu huwa qajjimni lili. Halleluja. Meta il-papa tal-mara tiegħi jismu Joe ta' 80 sena, qalbu għajjina, baqgħet blazma u imbierek fis-sajs qabditu l-COVID u kienet imut u ma nistgħux immorru narawh. Ma nistgħux immorru narawh u jiddispjaċini għal dawk kollha li għaddew minn dan il-Kalvarju. Imma Alla tagħna mhuwiex l-Alla ta' din id-dinja.
aħna għandna naqdu l-Alla ta' li jonora l-kelma qaddisa tiegħu u meta jsib poplu li jemnu Alla jċaqlaq il-muntanji. Halleluja. U t-tobba bda jgħidulu l-mara tiegħi. Il-mara tiegħi bdiet titkisser, ix-xitan prova jkisserha b'dak li jgħidula t-tobba laqqas dak bda jġrilhom is-sira. Bda jgħidula prepara l-funeral. Issa u ta' 80 tiġa ta' 80 u hija mhux qed ħażin 80. Imma vera kulħadd xi darba jrid imut, imma għaliex tmut hekk, iżolat mill-maħbubin tiegħek. Mut onorabbli, mut lest imdawwar ma' wliedek imdawwar u lest u tagħtihom il-barka narakom on the other side. Halleluja. U qed imutu aħna nitolbu nsumu ħafna minnkom tlabtu, grazzi mulej, joħroġ mill-COVID it-tabib jgħidlu nofs il-pulmun tiegħek mejjed u wara xi ġimgħa immur jagħmel it-test, it-tabib jibda jħokk rasu u jgħidlu ma nafx ġara. Jgħidlu m'għandek pulmun ġdid. Allu mur u ringrazzja lil Alla. Da wara li qalula l-mara tiegħi il-papa tiegħek lestilu l-funeral. Imma aħna minna xjejt il-mulej bqajna nafsu u bqajna ninsistu hekk jgħid il-mulej. It-tobba, grazzi mulej għalikom inta minn xogħolok, imma ħallilna nagħmlu xogħolna dak li ma tafx inti ndaħalx imma nindaħallek f'xogħolok. Imma aħna għandna xi ħadd huwa ħafna ikbar minnek, huwa ħafna iktar qawwi minnek u jsejjaħ il-mewt ħajjin, il-mejtin ħajjimhom, il-mordej fejjaqhom, il-dawk li huma maksin mid-demonju jeħlisom. Halleluja, Ġesu għal-istess il-bira, illum u għal-dejjem, halleluja. Amen. Woo! Grazie Gesù. I'm glad I came to church today. Amen. Ekkadu jkun in-nisel tiegħek. U ma naqas fil-fidi tiegħu. Anqas meta ġib qudiemu għajnejh li ġismu kien mejjed għax kien għoddu laħaq il-100 sena. U mejjed ukoll kien il-ġuf ta' Sara. Qudiem il-weda tal-Alla ma qatx il-Alla u jniżżel jekk jemminx jew le, imma ssaħħaħ fil-fidi. Issaħħaħ fil-fidi. Għax il-fidi kienet iċċafetta li ħaddawwar dak il-miraklu. Issaħħaħ fil-fidi fil-waqt li glorifika lill-Alla. U żamm bisħiħ li lil min kien għamillu l-weda. Żamm f'moħħu, żamm quddiem għajnejh lil min għamililu l-weda. Sa nafsi dil-weda mhux it-tabib għamilili, dil-weda mhux il-professur għamilili, dil-weda għamilili Alla li jista' kollox. Li għalih xejn impossibbli. Li hu kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu u kien għalhekk li dan ġie lilu madud b'ġustizzja ġustifikah u ra l-miraklu tiegħu. Iżda il-kelmiet ġie lilu madud ma nkitbitx bis-salih. Imma wkoll inkitbet għalina li nemmnu f'dak li qajjem il-mewt lil Ġesu Sidna li kien moti għall-mewt għal nubietna u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Ħanispiċċa b'daw il-frażijiet. 1. Jekk inti wasal ċimkien tajt qalbek, kompli jemmen. Kulħadd jgħid, kompli jemmen. Il-fidi tiegħek li inti msejjaħ biex tgħix hija fidi soprannaturali. Il-fidi li Alla tak, il-fidi ta' Abram hija l-fidi l-unika tip ta' fidi li vera toġob il-Alla. Hija l-fidi li tpoġġik f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. Hija fidi li d-dinja ma tifhimix. Hija l-fidi din hija fidi li paċenzjuża tistenna. Il-fidi li tistenna, temmen u paċenzja. Din hija fidi l-unika fidi li tagħtik it-tama. Għax quddiem kollox xorta t-tama ma titilqekx għax la intemminx għallek Alla ħajsaħħu jsir fil-ħajja tiegħek. Din hija l-fidi li tħares biss kulħadd jgħidha warajja, din hija l-fidi li tħares biss lejn Alla u lejn l-ebda bniedem ieħor. Din hija l-fidi li tirċievi qabel ma tara il-fejqan tiegħi, il-barka tiegħi, il-kontijiet imħallsa, dak li ngħid nemmen għalih ħajseħħu jsir għax jiena ħanemmen. U laqqas jekk jgħiduli jiena eblaħ u jiena balalu jiena whatever, ħanibqa' nemmen għax Alla żgur mhux ħajmur kontra l-kelma tiegħu. Din hija l-fidi li tħares biss lejn dak li wiedri Alla. Mela jekk inti tibqa' sħiħ fil-fidi, tibqa' sħiħ tħares lejn il-weda.
mhux lej il-feelings jew l-emozzjonijiet jew iċ-ċirkustanzi li tħames lej il-weda. Din hija fidi konfidenti fil-fedeltà tal-Alla. Jiena konfident li dak il-min mint Alla huwa fidel li ħajwettaq dak li wedni. Din hija fidi li ma tinbidilx matul iż-żmien. Tibqa' soda. 25 sena għaddew biex Abram jisir papa fil-ġisem. Imma kien tiġi sar papa fil-spirtu. 25 sena qabel. Amen. Hija fidi konsistenti. Hija fidi li hija mimlija gratitudni u tifħir. Għaliex, għax meta inti taf li diġà rajta, x'tagħmel? Tirringrazzja lill-Alla. Tirringrazzja l-Mulej. Grazzi Mulej li d-dar tiegħi hija mħallsa. Grazzi li x-xogħol tiegħi huwa mbierek. Grazzi li dik il-promozzjoni hija tiegħi. Grazzi li dak li naħdimt għalih ħanirċivih. Grazzi Mulej qaddis li l-ġustifikazzjoni, l-ġustizzja tiġi favorija. Grazzi Mulej qaddis li id-dar, il-karozza tiegħi jew il-kamra tas-sodda jew il-kċina tiegħi li int għandek bżonn imħallsa. Grazzi. Mimlija gratitudinija il-fidi di ta' Abram. 25 sena. Immaġina, m'intobx ħadd immaġina wala qasi. 25 sena ġej, grazzi Mulej li jiena missier. Grazzi missier li jiena għandi ħafna wuliet. U biex niftakar ħanħares lejn is-sema. Ma kemm għandi wuliet. Jiena kollha missierhom da. Immaġina kieku taraw lejli nagħmelek jgħidu jara miskin il-pastor. Ħanaqlibha fuqi. Daw kollha knejjes River of Love madwar l-Ewropa. Wow. Yes, I can see it. Yes, Lord, I can see it. Hallelujah. Ma nafx kif ħadamel amma. Intalla li tista' kollox. Wow. Wow. Hallelujah. Hija fidi grata. Hija fidi li titrasforma popli. Hija l-fidi li titrasforma popli. Alla tana fidi li titrasforma lil Malta, il-Għawdex u lill-Ewropa u lid-dinja kollha jekk il-Mulej tina ċans. Imma s'issa ma qalx le. Keep believing. Keep believing. Keep believing. Ejja nqumu bil-wifqa. Kompli emmen. Kompli emmen. Mur ismaħħa. Mur is-saħħaħ fil-fidi. Għaw xaħat l-lejla li passer dal-messaġġ kelli bżonn nisimgħu qawwi qalbi għaw xaħat. Ħalalija. Mur emmen. Mur kun estravagant fil-fidi tiegħek. Ara ma taħsibx li xi darba Alla ħajċanfrek għax għandek ħafna fidi. Jekk xi darba Alla jċanfrek għax għandek ħafna fidi, nista' nassigurak li ma jkunx Alla. Jew ikun xi reliġjuż fuq xi pulptu. Entom tal-fidi, mela entom tad-dubju. Nippreferi nkun fil-kamp tal-fidi mill-kamp tad-dubju. Halleluja. Għaw xi ħadd lejla li passerin illum nixxena ħajt il-Ġesu Kristu. Ħanibda din il-ħajja ċitanti tal-fidi soprannaturali. Għaw xi ħadd lejla xi ħajtu l-Kristu għal-idee. Għaw xi ħadd halleluja lejla l-ewwel darba. Dawk kollha li intom fuq YouTube u Facebook. Smajtu del-messaġġ, smajtu del-kelma biex tinkoraġġik tiqafx, taqtax qalbek, tiqafx issa kompli jemmen dak li Alla wedek iseħħ u jsir. Għakkaw xi ħadd lejla l-ewwel darba tgħid li pass illum nibdix nixtieq nibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Għajdi talba warajja minn qalbek, kulħadd jgħid talba warajja, kulħadd bil-wifqa jgħid warajja minn qalbek, poġġi jdek fuq qalbek u għajt warajja Miss Qadis. Grazzi ta' din il-kelma. Nagħti lilek glorja u tifħir. Għax inta Alla tajjeb, Alla fidil, Alla li żomm il-kelma tiegħek. Illum nemmen li l-kelma tiegħek ġiet imxandra, nifdit li qalbi, imlit li bil-kuraġġ u t-tama u l-fidi. Illum nemmen li jiena bniedem talla u xejn huwa impossibbli għalija, xejn huwa impossibbli għalija ma li ħadis. Illum niddikjara minn fommi dak li fajnej id-dinja tidher bluha. Imma fajnejk hija erf, hija favorita, hija l-favur tiegħek. Għalhekk illum niddikjara Ġesu Kristu huwa s-Sid, il-Mulej u s-Salvatur tiegħi. Ġesu li benta dal-ħaj, li meta għalija fuq is-salib u li permess tal-mewt
u l-qawmin tiegħu jien salvat. Ġesu, jiena tiegħek. Eja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti. Millum il-qudiem mexxini jint. Irrid ngħix din il-ħajja eċitanti, ħajja soprannaturali, ħajja li tissupera d-dinja, li tissupera ċirkustanzi, il-ħajja li tissupera l-mart, is-saħħtiet u kull demonju, il-ħajja tal-fidi fi Kristu Ġesu. Il-ħajja tal-fidi li telep id-dinja. Nagħti glorja u tifħir mulej. Illum jien tiegħek Ġesu. Xitan intaħt saqajja. M'għandek l-ebda seta u jed fuq ħajti. Jien ta' Ġesu Kristu. Jien imwielet minn ġdid. Mimlis bl-Ispiritu Santu. Grazzi mulej. Fejn anqastek, aħfirli. Kisser minn fuq ħajti. Kull dubju, kull biża u kompli saħħaħni bil-kelma tiegħek biex ngħix il-ħajja vittorjuża, ħajja tal-fidi. Nagħti glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja! Amen. Halleluja! Grazzi mulej jekk intom qed taraw dal-messaġġ eżis aħwa televiżjoni, YouTube, Facebook. Jekk inti tara dal-messaġġ l-ewwel darba. U rej qeddik it-talba minn qalbek għall-ewwel darba. Illum int salvat, imwieled minn ġdid, u llum inti werriet tal-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Jekk trid nistgħu nibatulek dal-fuljet ġewwa d-dar tagħkom b'xejn. Ibatulna isimkom, kuljomkom u l-indirizz tagħkom fuq in-numru li taraw u nibatulek b'xejn fid-djar tagħkom. Ibda qra l-Bibja. Tkellem mal-mulej fit-talb kuljum. U ejja ġewwa River of Love. Ejja noqgħod ma' poplu ħaj. Mhux reliġjon, ma' poplu li għandhom esperjenza ma' Kristu ħaj. Poplu ħaj li esperjenza il-qawwa tal-Alla. Għal-glorja tiegħek Missi Qadis. Paċi magħkom, narawkom il-programm li miss u l-session li miss. Ciao ciao, God bless you. Halleluja. Amen. Oh, halleluja.